Ftit aktar minn 520,000 passiġġier qasmu l-fliegu bejn Diċembru u l-Ħadd li għadda meta niżel is-separju tal-festi tal-miliet. Fil-fatt statistika tal-kumpanija GoZo Channel uriet li 18,500 passiġġier aktar qasmu l-fliegu matul dan il-perjodu mill-istess perjodu ta' qabel. L-istess statistika uriet anki żieda notevoli fl-ammont ta' vetturi li telew fuq il-vapuri tal-GoZo Channel. L-aktar ġranet impenjattivi għal GoZo Channel kienu l-għada tal-miliet u fit-tieni ta' Jannar. Fil-fatt f'San Sifnu qasmu ftit aktar minn 25,000 passiġġier u kważi 640 karozza fuq mid-vjaġġ operat mill-GoZo Channel. L-għada tal-ewwel tas-sena l-istess kumpanija operat 96 vjaġġ li bihom qasmu ftit aktar minn 25,400 passiġġier u 625 vettura. Quddiem dawn ir-riżultati sbieħa gżira ta' tliet għoljiet, il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana qalet li dawn iċ-ċifri juru biċ-ċar il-ħidma qlija tal-Gvern li anke permezz tal-programm Miliet f'Għawdex. Illi matul dawn il-ġranet ta' festa l-programm kulturali illi ressaq il-Ministeru għall-Għawdex ħalla il-frott da qed jgħiduh ukoll il-komunità kummerċjali mhux biss dawk relatati mal-industrija tat-turiżmu imma n-negozju in ġenerali. Il-Ministru Caruana fakret li Għawdex żied it-tkabbir ekonomiku bi 13% u issa dan jisboq iktar dak ta' Malta. Intqal li fil-jiem u x-xhur li ġejjin f'Għawdex ser ikomplu jiġu organizzati aktar avvenimenti kulturali ta' livell fejn ġaġi nfassal kalendarju ambizzjuż iktar minn tas-sena l-oħra. Dwar dan ingħaqad ukoll il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turizmu Ġew Muscat li rimarka wkoll kif dawn il-festi li għaddew l-istabbilmenti turistiċi Għawċin li joffru akkomodazzjoni irrappurtaw okkupanza tajba kemm fil-lukandi Għawċin kif ukoll fis-settur tal-farmhouses u tal-appartamenti. Għal ukoll f'dawn il-jiem l-istabbilmenti tal-ikel u x-xorb bħal ristoranti u postijiet ta' divertiment kellhom klijentela tajba ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.